Tnieda sit elettroniku index.multemployers.com li se jservi ta' pjattaforma mhux biss għal negozji stabiliti f'pajjiżna iżda anki għal dawk li jaspiraw li jiftħu negozju. Din l-għodda online, inizjattiva tal-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem, qed tiffaċilita l-mod li bih wieħed jista' jaraf il-burokrazija ta' diversi dipartimenti u entitajiet governattivi. Fid-Direttorju tal-Mea Index diġà hemm irreġistrati aktar minn 170 entità li qed jikkollaboraw bisħieħ biex din l-inizjattiva tkun ta' suċċess. Waqt preżentazzjoni dettaljata li matula ġie spjegat kif taħdem il-Mea Index, il-moħħ wara l-inizjattiva Anton Vella spjega kif is-sit elettroniku se jservi ta' gwida biex jiffaċilita l-komunikazzjoni fil-komunità kummerċjali f'pajjiżna, fl-istess waqt li jservi ta' punt ta' referenza għal dawk kollha konċernati. Qal li s-sit se jwieġeb mistoqsijiet bħal kif taħdem is-sistema min hemm lest li jgħin u ma' min għandu jsir kuntatt biex negozju jinvesti iżjed. L-MEA bħala Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem ħasset il-bżonn li tieħu l-inizjattiva kemm għall-membri tagħha biex tagħtihom servizz ieħor li jiffaċilitalhom l-aċċess għall-informazzjoni, kif ukoll għal dawk l-istudenti li għadha pilada għandhom ikunu imprendituri li jisibuha iżjed faċli sabiex jidħlu fid-dinja tan-negozju. Sara Karwana, li tmexxi Childcare Center Peekaboo, innotat l-effiċjenza ta' dan is-sit. Li oġbitna ħafna li s-sit qed mħallaq forma ta' checklist biex dak li jkun imprendituri żgħażagħ li jixtiequ jiftħu negozju għandhom kollox spjegat fuq is-sit u jistgħu jduru punt u prattikament ikollhom kollox faċli. Is-Sinjura Karwana nnotat ukoll li s-sit jista' jintuża bħala direttorju, hekk kif hemm disponibbli lista ta' organizzazzjonijiet li sit ta' negozju jista' jkollu bżonn jikkuntattja waqt li jkun għaddej bil-proċess ta' twaqqif tal-istess negozju. Is-sit li qed jagħmel huwa post fejn inti tista' tmur, issib l-informazzjoni kollha u m'għandekx għalfejn toqgħod tiġri lemulaw biex tfassal il-ħolma tiegħek. Il-Kummissarju għas-Simplifikazzjoni Rozjan Kutajjar innotat li din l-inizjattiva se tkun istrumentali għal żgħażagħ li jaspiraw li jiftħu l-ewwel negozju, hekk kif tajn fl-effiċjenza. Effiċjenza li fi kliema mhux biss tinkoraġġixxi l-ħolqien u tkabbir tal-investiment lokali, iżda tajn biex pajjiżna jkun minn ta' quddiem biex jattira wkoll investiment barrani.